Il-ħamis l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista mistenni jiltaqa' biex matulu jiddiskutu l-azzjonijiet li Lorenz Gonzi u issa li ser jittieħdu fil-konfront ta' 3 deputati nazzjonalisti li ma vvotawx mal-Gvern. Lejliet din il-laqgħa deputat nazzjonalista Xarlo Bonnici iddikjara mal-blog tal-lecturer fl-Università u opinjonista Endru Azzoppardi li l-azzjoni li hemm bżonn li tittieħed mill-partit jeħtieġ li tkun kbira ħafna. Dwar il-passi dixxiplinari li huwa jaqbel li għandhom jittieħdu tal-li Jeffrey Pulicino Orlando, Jesmond Muljetto u Franco De Bono ma vvotawx mal-Gvern, Bonnici jgħidlek. Naqbel li kulħadd irid iġorr il-konsegwenzi ta' għamilu. L-azzjoni li trid tittieħed mill-partit trid tkun proporzjon tal-ħsara li saret. U kif diġà ktibt, il-ħsara li saret lil pajjiż u lil partit kienet kbira. Bonnici jakkuża lil dawn it-3 deputati li żefnu kwistjonijiet personali meta ġew biex jivvutaw kontra l-Gvern. Jisħaq li huwa dejjem derlu lil Barri kellu jinqabad minn qrunu aktar qabel, waqt li żied li dejjem fehem li l-Prim Ministru rrid jagħti ċans biex id-diffikultajiet jiġu riżolti bl-irġulija u bid-deċenza. Dan iżda ma ġarax, jikkonkludi Bonnici. Mistoqsi jekk hux aċċettabbli li dawn it-3 deputati jerġgħu jitħallew jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista, Bonnici dlonk wieġeb li le. Dak li qal Xarlo Bonnici huwa simil ħafna għal dak li qal Beppe Fenekadami li meta mistoqsi x'jagħmel jekk Franco De Bono jipprova jitlob li jerġa' jkun kandidat tal-Partit Nazzjonalista huwa wieġeb li fl-Eżekuttiv huwa ser jivvota kontra. Fil-jiem li għaddew Xarlo Bonnici ddeskriva l-voti kontra Carmen Bonnici u Richard Kakija Karwana bħala daqqa taħt iċ-ċinturin u żied li l-Partit Nazzjonalista mhux qed ikun qiebes biżżejjed ma' Pulicino Orlando, Muljet u Franco De Bono. Iddikjara wkoll li l-Partit Nazzjonalista irid jibda jorbot lil kandidati tiegħu b'sett ta' regoli bil-miktub ħalli jivvutaw dejjem mal-Gvern u min jiksirhom ikollu jbagħat il-konsegwenzi.